Bonġur il-kulħat, il-tum għedin taraw il-video mill-ħat fil-ħodu l-qoddiem għal-kem dal-video ġirri kuħed jgħat s-sibt fil-ħaxija fil-tart. Ġena faċe, Inter 2, l-Inter li rritornajna rebħ u ħadna nisperaw l-ewwel minn serje ta' rebħiet li jistaw kolħin una. Nibdew il-mixja tagħna fil-naħatta fuq tal-klassifika. L-ewwel taqsima Inter bla ideat, Inter bil makina ma konna veloċi xejn. Iżda mbagħad fit-tieni taqsima bidħul ta' elementi bħal Hakimi u Barella l-logħba daret u tista' tgħid li ġibna 3 punti grazzi għal dik li jiena ħansejjaħ il-klassi tal-ħaddiema li tinkludi is-solt u gowl ta' dak il-qasqus l-iswed ta' Romelu Lukaku u ta' Danilone Fashion Blogger illi ukoll skurja gowl importanti ieħor parentesi żgħira Danilone Fashion Blogger għal minn ma jafx minn huwa dan ilu d'Ambrosio laqam illi għal darba ma tajtulux jien imma tawlu l-famuż vlogger interista Luca Mastrangelo li Nasib mux segret ta' naza li jena disċiplu tijaw, tant li wkoll qed jgħidu li il-Mastrangelo ta' Malta, ma' insomma, dik storja oħra. Kif ukoll tajjeb ngħidu li l-gow ta' D'Ambrosio ġi minn assist ta' ħadd ħlief il-Kaiser tas-Sisi, Andrea Ranocchia, u ħanibda minnu lid-darba. Andrea, bravu, proset, oġobtni. Bej l-assist, bej l-loba tajba li kellek u fejn is-soltu jew nikkritikawk jew anke nitmejlu bik illum permettili applaws lil Kaiser tas-Sisi loba tajba vot seba proset il-Ranocchia li daħal serraħ lil Devraj u tista' tajt illi irresponda preżenti. Tajba kienet ukoll id-dħul ta' Barella li huwa plejer indispensabbli għat-tim tagħna. Ovvjament Lukaku jibqa' Lukaku, minut li noqgħod nitkellem fuq il-ħanżir, mhux sigrit tan-nasa li huwa wieħed mill-plejers favoriti tiegħi fl-iskwadra twali. Qed jagħmel xogħlu, qed jagħmel dak li hemm bżonn isir biex l-Inter tmur minn fuq u anki b'dedikazzjoni bil-qalb kif għandu jkun plejer kif għandu jkun. Biss noti dolenti kellna wkoll illum Brozovic. Ma niftakarx lob jew xi passaġġ spettakolari minn naħa ta' epic. L-lum rġajt id-dizappuntajtni fuq l-14 minut li nitkellem bil-ħaq. Qed intellgħu n-niżel nagħmel video fuq u għax hawn ħafna botti u kummenti li nixtieq niċċara ma dik imbagħad ħa nagħmel video apposta wis probabbli. Imma anyway f'logħba f'qira oħra mus'qot nitlef ħafna ħin. Dan huwa plejer li nerġa' ntenni marriċ nara żjed fit-tim tal-Inter. Ma sfortunatament għall-inqassaj għandna ħa jkolli nitwakka bih. Vidal llum l-istess ma kienx sew ħaġa li nispera ma nerġax nirrimarka li x'nemmen fil-kapaċitajiet tal-lager. Anki Eriksen, il-maestro deluda ftit illum. Nisperaw li itina wirja taħjar xina nemmen fil-potenzjal tal-plejer Danis. Mil-bqija issa l-loba tal-ġena vaddit u rridu nibdow nħarsu għall-loba ta' nhar it-tlieta fis-7-5 kontra Shakhtar Donetsk, l-loba ta' Champions League, l-loba li rridu nirbħu bil-forsa x-issa diġa minn issa il-pressjoni edha fuq għamma fuq dik nitkellmu nhar it-tnejn bil-kwiet. Inkidbu fuq dal-istazzjon ta' YouTube, klik klik klik,
għal iżjed kontenut minn dan. Lejla wara t-tellieqa tal-Portugal tal-Formula 1 se nagħmlu live video fejn se niddiskutu t-tellieqa a kaldo min irid jidħol feel free to do so. Għal daqstant klik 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 fuq l-istazzjon tagħna, dik il-buttuna subscribe. Kontenut ġurnalistiku bħassoltu fuq Facebook. Jekk għandkom ma tħaltux fuq Antonello Sports Blog hemmhekk, klik klik klik. Instagram, il-paġna tagħna ta' Instagram fejn qed ikun mstejjer b'mod regolari rens fil-qosor fuq il-futbol Formula 1, darts. Klik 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 hemmhekk ukoll. Il-lejla, f'xi il-lejla fuq Twitch inkomplu s-sensiela ta' Captain Tsubasa għal daqstant, klik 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 fuq dik il-paġna ukoll. Barra m'nek nfakrukom fil-paġni u l-medji soċjali tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing. Għada fil-għaxija jkun hemm il-Gran Prix taċ-Ċina tal-kampjonat prinċipali illi jinsen kun qed nikkummenta flimkien ma' Alan Buġejja, klik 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 fuq il-paġna ta' YouTube u ta' Facebook tagħhom kif ukoll għal min irid jilab b'mod responsabbli u bl-aħjar kwoti tal-kampjonati lokali, internazzjonali u sports oħrajn ejjabet.com. Inkidbu hemmhekk ukoll, klik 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 kif tistgħu minn dak kollu għamlu li x'jaten tridu. Il-kumpla meta ġurnata tajba ħbieb u niltaqgħu wara l-Grand Prix tal-Portugal biex niddiskutu ftit dak li nkunu rajna matul it-tiġrija. Bittama, bittama illi l-McLaren ikollna tiġrija sorra ta' nies. Saħħiet.